Saw li jgħidu fuqek, mela. Skont jgħidu? Xi ħaġa klikkja ġo moħħok. Għax jienu ġast nies nisħajru ma rnejx Spanja. Sorry, ma rridx. Tieni ftit ċans. Għattil jaf x'inhu jagħmel. Intom suppost taf x'intom tagħmlu wkoll. U minn speċjalment int ukoll taf x'int tagħmel għalhekk laħat lilek għallu jien. Aw intu għad attenta ta' mhux taqbad u tparla u tiftija ma' dakhom għal iroqas kun taf minn huma. Għax aħbanna xejn fuq il-każ ta' Angelique! Dawk ir-ritratti kulmanna u plain dead end! La titlaq int nidħol jien suppost. U għalhekk trid tagħmel moħħok hemm. Ġibthom li dawk? Iva.